ħajja waħda qalb in-nies. Hello. Good morning. All right. X'taħseb James, baħar. Okay? Perfett, kalm, memx inkwiet. Saqsejt minn tela tiġa u... Diġà viżibilità tajba. Viżibilità mhux ħażina, però l-iktar ħaġa li importana il-kurrentu. Allura kurrent memx illum, allura għandna easy dive. U dive l-um il-farud, min jista' jagħmilha? Ara, il-rek l-um il-farud min ikollu mill-inqas advanced open water. Għax vera li il-wiċċ tagħha ir-rek edha f'xi 17 metru, ġifieri open water diver jista' joħroġ il-barra u jinżel fuqha, però jekk jinqabad f'xi kurrent ma tantx għandu esperjenza, ġifieri jiena tal-parir li dejjem you err on the side of caution, ġifieri inti dejjem ikollok the right experience, the right equipment, the right buddies u kollox ikun kif suppost. Allura minimum advanced. U għal xiex tamela parti li rek dive, x'tistenna minna dil-dive? L-ewwel ħaġa, t-topografija hawnhekk inkredibbli. Aħna l-iktar ħaġa li għandna Malta sabiħ huwa il-qiegħ, it-topografija mimli erin, mimli toqob, mimli overhangs, ġifieri sabiħ ħafna. Plus għandna l-addizzjonali li għandna rek, ġifieri rek jattira kif konna tkellimna l-aħħar darba, jattira ħafna marine life, ġifieri għandek żwieġ ta' żewġ affarijiet. Looking forward ħanara x'ħanara, għax dejjem isni ikolli naqra stennija. Ġeneralment hawnhekk dejjem naraw il-kut tas-soltu, ġifieri ix-shorefish bħal xileb, brieqex, awrat, sargi, kaħli, dawk it-tip ta' ħuta rajjes. Però mbagħad hemm ċans li fuq ir-rek naraw anka xi aċċola jew xi ċervjol, ġieli jkun hemm kurunelli u vopi u affarijiet hekk, però anka jekk nkunu laki jidħlu qatta barakudas għal ħut iż-żgħar, ġifieri hemm ċans li narawhom jikkaċċjaw, dik ħaġa inkredibbli. Jien xorta tibqa' l-fatt li għalija dar rek, dan huwa wieħed mill-ikbar li hawn. Minn għalija huwa l-itwal wieħed, minn għalija xi 110 metri. Le, hu 110 metri għax iċċekkjajt tal-bieraħ, iċċekkjajt biżgur inkun naf imma. Żgur inti tagħmel Le, ma jiena għalija qatt ma ninsa l-ewwel darba li għamiltu għaliex dik il-feeling ta' overwhelm met inti tara tilmaħ dik il-bokka kbira il-parti ta' quddiem. Ara, jiena alla volja għandi eluf ta' dives, però dejjem niftakar l-ewwel darba li rajt shipwreck. U inti l-ewwel xejn kollox blu. Mbagħad isek tara xi ħaġa skura. Taħsibha jew xi biċċa alka jew xi ħaġa. Daqqa waħda temp ta' sekonda filli f'daqqa waħda tiġi infokatu vera bella. U il-moħħ tiskanta x'dim ma jkollux esperjenza tagħha ma ħsibx li, imma il-moħħ l-affar jibda jaħseb differenti meta tkun taħt l-ilma. Kieku tara fit-triq dik il-bokka moħħok jirreaġixxi mod. Imma meta tara taħt l-ilma l-moħħ ma jirreġistrax bl-istess mod. Hemm spjegazzjoni għalija, inti dejjem qed l-arja li qed tieħu, l-arja kif taf inti għax għamilt il-kors huwa magħmul minn nitrogen u oxygen. Issa n-nitrogen biment li qiegħed baxx iktar minn 40 metru, in-nitrogen jista' jibda jilgħab naqra fuq il-moħħ. U iva, tista' tirraġuna differenti taħt l-ilma. Kelli nies li jinfaqgħu jitqu ma jistgħux jifqu jitqu ishom fis-sakra. Però tista' anke tmur lat l-oppost, jiġifieri tibda jiena
il-qalb iħabbat iktar, tibda n-nifsi jinqatalek. Ġifieri għalhekk trid Tittibnija bil-mod. tibni u hemm kors u titmur għand xi ħadd li jifhem. Eżatt, ovvjament, tittibni bil-mod u tibni l-esperjenza tiegħek għax imbagħad la darba tibda tesperjenza. Mbagħad You acclimatize, Mhux ġifieri hekk? sektila fuq montanja. mhux ħataqbad u tagħmel Ma il-kbir. tarax. Din hija xi ħaġa li rridu nagħmlu b'kawtela u tittamela Għalhekk b'serjetà. hemm 60 skola Malta biex tażel. Dina għakedda, Ok, mela saqajja lesti. Issa, Yeah. Well, I'm not Tibda. taking more backs because I run di the tal-idej. Issa ħanajtek tal-idej, għax huwa trid. Ara, Flip. saba borda. hotel, restaurant. Yeah, this is where we are. We're not, Kif tilbes wetsuit? and so I run the Sa. last section. I'm not going to be Għax kienet laqa kbira l-borza, ma kelli la fejn kbira daqdek. Xorta kedda tistieħu għara. Umbat tajjeb li kollok diving buddy miegħek ħalli tajdlu jirranġalek idejk jekk trid. We're not even had it. Ma stenna ta. They've, Shumbat. yeah, we've heard this a lot. Yeah, exactly. No, I will. U tistiva naqa ruħek. Naqa kedda imma wisq. L-Umm el-Farud kien tanker Libjan ta' 10,000 tunnellata mibni fl-1996 fl-Ingilterra. Dan it-tanker kien jopera bejn l-Italja u l-Libja sal-ewwel ta' frar 1995. Fit-3 ta' frar ġie stazzjonat ġewwa l-baċir numru 3 fit-Tarsna ta' Malta. F'dak il-lejl, għal ħabta tal-10:15 seħħet splużjoni qawwija fil-parti ċentrali tal-vapur. Din l-esplużjoni ħalliet 9 ħaddiema mejta. Umm el-Farud għamel 3 snin ġewwa t-Tarzna sakemm fl-1998 ġie deċiż li jingħarraq biex iservi ta' attrazzjoni għall-Addasa. Neħħewlu l-bibien kif ukoll sarulu diversi fetħiet sabiex l-Addasa jkunu jistgħu jidħlu u joħorġu minnu b'mod faċli. Waqt mal-tempata fix-xitwa tal-2005, dan it-tanker inqasam fit-tnejn. Kull meta nżur xi pajsaġġ Malta nintebaħ kemm għandna rikkezzi naturali u storiċi. Bħal dawn it-torrijiet illi kienu jassu
ix-xtajtiet ta' Malta mill-ħbit tal-għadu. F'din in-naħa insibu 3 minn dawn, it-torri ta' Xutu, it-torri ta' Ħamrija, qrib Ħaġar Qim u l-Imnajdra, u ieħor li jinsab in-naħa taż-Żurrieq fuq l-Irdum. Ma nixbaqat ngħid kemm importanti illi nieħdu ħsieb dan il-wirt u fil-waqt li ngawduh nożżuh biex nadduh lil ta' warajna fi stat aħjar milli sibnieh. Wiet iż-Żurrieq, daħla ċkejkna fil-blat, fil-beach ta' Malta, hija waħda minn dawn il-ġawar. If you enjoyed watching my local travels, then make sure to like, share and subscribe for more. The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta.